Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella iltaqa' mad-Deputat Prim Ministru Slovakk u Ministru għall-Affarijiet Barranin tas-Slovakkja Miroslav Lajčák. Fil-laqgħa ż-żewġ ministri ddiskutew modi ta' kif tista' tiżdied il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi, b'mod partikolari dwar l-organizzazzjoni tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Dan għaliex is-Slovakkja se tkun bil-Presidenza fis-sitt xhur ta' qabel ma jmissa Malta fl-2017. U ma tkellmu wkoll dwar diversi sfidi li d-dinja għaddejja minnhom, fost dawn hemm l-iżviluppi fl-Ukrajna u l-Libja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru George Vella stqar li jsiru laqgħat regolari bejn iż-żewġ ministeri għall-affarijiet barranin li fihom ikunu diskussa suġġetti differenti li jkunu ta' interess għaż-żewġ naħat. Dan biex tinżamm konsultazzjoni regolari u tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Iż-żewġ ministri ftehmu li minn barra l-laqgħat regolari li jkollhom ta' kull xahar fih dan il-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin isibu wkoll il-ħin biex jitrattaw suġġetti aktar fil-fond u li huma ta' interess komuni.